Preview. Il-lejla tajba, għal-mini tajba, tijaj reġet ħażina, ejdu li tridu, ejdu li neqret, imma issa vera xbajt sal-ponta ta' mnieħri. U mnieħri Alla jbierek. Ġifiri, id-dejjat, iġri għaddi dal-istaġun, minn qalbi qed ngħidha forsi dak il-buffu għax iktar mill-li coach sar buffu llum. Jaqbad jitlaq Ruma. Biss, illum ma nistax ma nibdix biex insemmi xi ħaġa sabiħa tal-futbol, ikona ħallietna. M'hemmx għalfejn ngħidilkom Franz Beckenbauer, leġġenda tal-futbol, ġentlomi tal-futbol, minn hawn naħseb anke sħab il-YouTubers l-oħra, ħajftakruh qabel jibdew din ir-roħna tagħna u minn hawn ngħidu biex il-mulej jilqgħu fih danu jagħtih il-mistrek ta' dejjem. Ngħaddu għall-partita Roma-Atalanta u ħanibda b'daqsxejn statistika. Xuttijiet favur ir-Roma 16, l-Atalanta 8, on target 6 tar-Roma 2 tal-Atalanta, possession 56% ir-Roma, 44% l-Atalanta, passes 475 ir-Roma, 377 l-Atalanta. L-accuracy tal-passes kienet 81% r-Roma, 77 għall-Atalanta, fouls 14 kull wieħed, yellow cards kien hemm 6 għall-Atalanta u 1 għar-Roma, red cards chain, offsides 2 għar-Roma u 1 għall-Atalanta u corners kien hemm 6. Mela, bdejna formazzjoni maneġġata, imma inti għalhekk mhux ikollok din, ikollok skwadra b'saħħitha, speċjalment jekk inti qed tikkompeti biex tidħol fil-famuża Champions League. Li middera anke din is-sena Roma minkejja l-buffu kollu li għandna ħanerġgħu nibqgħu barra minnha. U bdejna bil-formation. Rui Patricio, l-Iżlandiż, Mancini, Llorente, Castro Bove, Cristante Pellegrini, Zalewski, Dybala, Lukaku. Mela, on paper, għax di hija ħaġa nota u ħaġa reali. On paper għalija jien fis-serjetà erħilu li Dybala ibati minn ċerti kundizzjonijiet fiżiċi. Imma on paper naħseb jiena konna aħjar mill-Atalanta u anke l-ground werek biss aktar moħna biex nikkummedjaw, aktar moħna biex inkunu sbieħ ma' supporters tar-Roma, iktar milli biex nikkowċjaw. Bdejna l-logħba b'żvantaġġ ta' wieħed xejn, go sabiħ immens, seta' ġie evitat iva, imma dak huwa parti mill-logħba. Li qed ninħaraq fuq Roma hija di li f'dawn l-aħħar 3 snin naħseb dan l-aħjar tim li kellna. Meta tqis li għandek il-Lukaku, il-bira ħorrajt, Lukaku ma kienx Lukaku tas-soltu minħabba l-fatt li immissja, imma kamon. M'għandniex għalfejn nduru kontra Lukaku ta' u da m'hemmx jabda garanzija li dajret jiskurja bil-fors. Jiġifieri aħna daqshekk dipendenti fuq dar raġel hekk jeweġġa' jew jiġi skwalifikat. Għalkemm għandna reserves, orrajt, mhux tal-kalibru ta' Lukaku, ma għandna l-Azmun li meta dan sejjaħlu il-coach biex jidħol dejjem ta' prestazzjoni tajba. U għandna wkoll il-Belotti li f'daqqa waħda da intilef mir-radar, imma s-Sur Mourinho jekk jogħġbu. Plejer li ma ġabux jew li ma riċu, ma jagħtix każu. Plejer li ridu anke zopp jilagħbu. Onestament iġri għaddi dan l-istaġun.
lanqas jekk nirku l-Europa League, lanqas jekk nidħol fiċ-Champions League. Jiddispjaċini il-Mourinho fuq il-bank tar-Roma ma rridux iktar. Id-direttur qalilna għatuħlilna l-Ingliżi. Intom qegħdin ottu, 88 tiġu, iskom Baker tiġu blottijiet. X'Mourinho mal-Ingliżi jew mela qed impej puttibem tas-saqqijiet. Sur direttur. ċajta parti x'aħna bejnietna u hekk anke nkunu tafu li bejnietna aħna isna familja. U da ħaġa li gburi li minn dan it-tim. Li ċajta u flimkien għandna ċettin kollu tfaqqa bejnietna u hija xi ħaġa sabiħa. Li fil-vera sens tal-futbol, fil-vera sens tal-kelma, skużawni, li l-futbol huwa mezz ta' għada. Aħna l-YouTubers bejnietna prattikament nitkellmu mhux ħanidilkom kuljum da, kull kwarta nofsija. U dija xi ħaġa animu li għalkemm għandi ħajja impenjattiva u hekk, nħu pjaċin nagħmel dal-programm u naħdem ma' dan nukleu ta' żgħażagħ. Mela, il-logħba prattikament il-Roma kellhom the biggest share, kien hemm xi deċiżjonijiet ta' referi li ma kienux daqshekk favorevoli ma tidrajnija. Dijek kan għodu naqbdu dejjem ma l-istess ħaġa xi referi u mhux irreferi bir-rispett kollu lej kulħadd. Għaw sa' il-ħabib tiegħi qed jistenna biex jidħol wara bil-kollegament tiegħu Julian Grixti. Mela l-Liverpool x'misshom jgħidu. Il-bieraħ b'nofs din Salah bħalissa forma brillanti mingħajru mal-Arsenal labu daw ta' away u kulħadd jaf l-Arsenal mill ma forma u xorta jerku. Immala għax għandhom coach bil ma mux naqraw xi multa. Għandhom coach tajjeb għax hemm Klopp. U aħna għandna s-sur Mourinho. Mourinho kien coach, iva, għamel suċċess iva. Imma illum Mourinho sar rilevanti. Isek bat politiku tan-najt inten u qed titfaw mexxi pajjiż illum. Le, ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk aħna nippruvaw niskurjaw gow u wara isom ġien it-toroq waqt l-assedju. M'hemmx sistema tal-lob. Mela aħna nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Jiena miftit esperjenza li kelli ta' futbol anke meta kont nilab. Kien jgħidlek attack is the best form of defense. Minix ngħidlek imbagħad immur fl-estremità kif jagħmel Zeman għal min jiftakar Zeman u min jiftakar Roma ta' Zeman. Le, imma nippretendi naf titlob sura. U l-bieraħ mhux billi għodu jgħidu tar-Roma, bil-bidda fuq rispett, għax ħannu għalina l-var, għax kieku ma konniex ħajasal id-drom minn penalti ta' Dybala, għax l-azzjoni, strictly speaking, kienet spiċċat. Imma minħabba ċerti paroli fil-vojt għallu aħjar spiċċaw. U by the way, iġri, onestament, kella toħroġ forma ta' referendum biex il-var għandu xibqa fil-futbol jew lew jgħat minn dawk tal-ewwel li ħalli protesta biex il-var jispiċċa. Il-var qed ikompli waqqat ċajt biex ma ngħidix b'aktar Malti vulgari u aktar Malti pur, il-logħba tal-futbol. Il-viltajiet xorta għadhom u mhux tolli xorta għadhom, il-var qed ikompli jeqret il-logħba. Għalfejn, għax daw għandek in-nies, da mhux wieħed, ta' jew tnejn. Għandek nukleu ta' nies. U rajt li daw suppost qegħdin jaraw li l-logħba timxi sew. Ma fejn qed timxi sew. Fl-opinjoni tiegħi jiena l-logħba bil-var ġitar, ġiet iktar fidi, ġiet iktar pastasa. U qed tinkixfu iktar ċerti intriċċi li hemm fil-futbol. Jien ċertu nies jgħidu li kellek tgħid li jiena, is-sen supporter kbir tal-ħiebs. Supporter kbir ta' Roma, il-futbol tal-kbar inħobbu ma kellek tgħid li x'tippreferi? Għandek tliet logħbiet simultani flimkien. Tmur tara logħba tat-tifel li għandu 9 snin, jew tmur tara xi logħba tal-kbar. Laqqas dubju, mhux għax ibni ta' mhux għax hemm ibni, għax sabiħ, għax tgħidu daqja bajess forsi minħabba l-fatt li hemm ibnu hekk le. Imma minħabba l-fatt tal-ġenwinità tal-logħba. Jekk tittara logħba ġenwina u logħba mill-qalb eħe, ara jsiru żbalji. Imma ara logħba ta' tfal. Imma il-fatt li tara il-var
mod vili, flok jikkoreġi jew jappella l ċerti żbalji. Laqas jarom, emnuni ma niflaħx iktar għall-logħba, ettejjini. Ma rix nistama wis negattiv, għax il-logħba tal-futbol nħobba, di jiena lija, wara Ġesu Kristu jeżisti l-futbol. Imma ma jistax ikun li l-logħba tal-ballun tibqa' sejrek. Mbagħad insomma Roma biex nerġa' naqbad ftit fuq ir-Roma. Attakkajna biss. Kien hemm momenti fej forsi ejja nġaħċu ngħidu li r-referi seta għamel ċerti affarijiet u forsi kien hemm il-var seta intervjeni ma nagħmlux daqshekk. Jien l-iktar ħaġa li mweġġamma li orrajt li ma nafx għalfej l-ikbar misteru jaw x'għamel Mourinho Milana. Forsi tista' tgħidli inti sur direttur meta kien magħhom ma' mal-Inter, forsi ssib kien tirrispondi d-domanda. X'għamel Mourinho Milan? Kif ħankunu sejrin Milan? Jew jibżam mill-ajruplan. X'inhi di? Mela di mhux żejda. Taf li għandek karta safra. Diġà. Taf kif qegħdin għajnejhom fuqek. Għas it-tifel tiegħek ta' disa snin ma jagħmel dawk il-ħmerijiet. Għax ngħidlu lu, moħħok hemm. Jew sa da 7 miljuni għandhom hemm plus il-perkaċċi l-oħra ta' jagħmel xena bħal dik biex jaf li ħajt keċċa apposta għalfejn ma jridx imur Milan. Mela hemm is-sits mhux komdi ta' Milan jew Sur Mourinho. Ma xekk issek nitilfu mal-Milan li most probably biħu mingħajru xorta konna ħan nitilfu. All right. Kollu dik l-iskuża xu ma kienx fuq il-bank żiggewnek. Iġri titlaq. Min qalbi qed ngħidlek, iġri titlaq. U meta jgħidli xi romanist jgħidli għalfejn, elu qed tifraħ x'rebbaħna bikkerin dawk il-flus kollha. Nipretendi jena dawk il-flus kollha nċedilek l-ewwel staġun. Ħattazza ħabbek Alla għax għalija l-Feyenoord. All right, il-Feyenoord dakinhar kien kuħadu ma kien ħajsir u xejn. Daqskemm kienet vilment tas-Savilja s-sena oħra, rajt, nammetti. Imma imma ma jistax ikun nibqgħu sejrin dirrata, jien jiddispjaċini, sfortunatament. Bdejna Mourinho, sentej, massimu 3, ma tridux iktar. U x'qed irendi da? Dak it-timijiet, dawk il-freskola, dawk il-plex, qed irendi da. Champions League, men, ħanerġgħu ma nidħlux da. Post mi ħanieħdu, post il-Juve, post l-Inter, post il-Milan. Ġibna tajba dis-sena. Il-Champions Napoli mhux sejrin tajjeb. Coach imma u nixtieq naraħ mar-Roma Motta tal-Bologna li mixtieq qed jagħmel dik il-meravilja kollha. Mela ħna jew dak il-coach bir-rispett kollu moħħu biex ixxen jew jpalla fil-vojt. U bdejna bil-ħaruf tas-sagrifiċċju. Tiago Pinto. Għal dawk li għax hawnhekk tibda tara anke ċerti kummenti bir-rispett kollu jkunu nies ma jefhmux jinxtraw bil-paroli. Jekk m'hemm xejn, it-tifoserija tar-Rom hemm ħafna minnhom naċċ ta' bendu bajkju ta' bankina. Għax qed itihom pjaċir, għax qed jiġġieled ma' referees, għax dik issa dak tim, dak animu. Animu ma il-Juventus dak l-animu tat-timijiet ta' Rom il-mentalità. Il-mentalità llum fundamentali daqs il-players, daqs kollox. Mux noddu nibku, ma nibqaw nibku. Ġibna waħed minn l-għawa konċi dinja 7 miljoni. Ma nibqaw sejna xi referi. Ma nista nintefa frokna u ma nilabx. Jien nipretendi minn nukleju li hemm. All right. Dat tim jiena nipretendi għan ġirrejna bil-grupp tal-Europa League. Ma ġara. Għadna nibilaw. O Ġesu. Aħjar ma ngħid xejn. Mela, l-affarijiet issa, orajt jien minna ħatijaj, sewa li kelli ngħid fuq Mourinho għettu, nispera li jiġri issa ir-Roma jinqataw u jieħdu deċiżjoni rigward il-dak. Hemm bżonn li qed nara issa, għaw minn qed jitkellem fuq il-vjar.
Issa, nixtieq kumpleta li għakun tafna suppożor, kull tim m'intix apologist tal-klab li sommi u dak li utont ma tgħidlux kwadru, grazzi jedin. Bis-suppost jieqfu ħnisrijiet tal-Juve, Stefan ħabib tiegħi da interess, Antonello qed jgħidilna far out, mela, Mercury jiddispjaċini, għalhekk hija sabiħa, il-baqra u tajba x'tinbih kollha ma le. Jien għalija il-VAR, il-futbol ġabit war mit-Titanic. Il-VAR, il-futbol komplet terqu. Il-VAR hija id-daqqa mortali tal-futbol. Jiddispjaċini, hija opinjoni, kulħadd għandu dritt għaliha, biss jien mhux se noqgħod nilagħbu mal-lewsa u napprezza ħafna dim li għamilt li dal-kumment. Le, jiena mela jiena nista' nifraħ bit-tim tar-Roma jekk daw ġabu coach għandna attakkanti stellari, orajt dibalu kif inhu kważi aċċakkat. U mbagħad il-bieraħ l-Aziz Mourinho li suppost jifhem ħafna li jħossu Alla u jien in-nies li jħossuhom Alla u li jgħidu ma jisbax ma naħmilhomx. Orajt, ma jagħmilx mossa u jdaħħal lażmun. U mbagħad intefalek hemm mal-linja isabbat il-flixken tal-ilma jipprotesta. Sur Mourinho, kemm nixtieq qed taraħda għall-programm, u nsaqsija biex minn din. Xemm Milan biex ma tixtieq tinsel fuq il-bankina. Iqabdek il-brim, is-siġġu li għandhom għal-coaches. Imma se qod nifraħta. Metetlek prosit iva. Prosit mela, grazzi tal-ewwel tazza, imma bikkerin tajtna ta' imma jien nippretendi b'dak it-tim ma nidħolx. Alright, ġo Champions League għal 3 snin konsekuttivi, ġibni lek attakkanti bħal daw, xittit iktar Sur Mourinho. Tafx qed tagħmel hemm qed korni l-poplu Ruman u Purċinell il-poplu Ruman li lilek jiċabċaplek, jien ngħidlek barra, out. Aħalikom bib, forsi jifdal ftit enerġija x'dil-ġimgħa tinsewx. Hemm id-derbi tal-Koppa Talja. Slim u saħħit, l-aħħar appell tiegħi lejn huma tnejn. Issa nsegwu bir-reqqa ir-riklami, l-assek naddi l-ħabib tiegħi il-kollegament wara Julian You Never Walk Alone tal-Liverpool, ngħidlu prosit għandek biex tiftaħar, speċjalment bil-manager l-għandek għax bħalu mawx. U jien ma niddejjaqx ngħid, l-affarijiet ikunu kif ikunu, u nħu pjaċir ngħid il-verità. Jekk hawn coach li bħalissa sewwa huwa top huwa Klopp. U ninżalek il-kappell. Salute e notte. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90. U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna. Game Breaker se jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħb li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-logħb ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Grazzi Karl tal-kummenti tiegħek tal-logħba tar-Roma. Mela qabel nibda l-analiżi tad-draw tal-FA Cup kif ukoll il-partita tal-Liverpool nixtieq nitkellem fuq l-aħbar ta' dwejq li smajna llum. Sfortunatament il-futbol tilfet leġġenda oħra fuq minn Franz Beckenbauer. Sfortunatament jiena ma kellix l-unur li nsegwiha għax ma kienx plejer ta' żmieni, però ġilli kelli konverzazzjonijiet ma' nies ikbar minni fuq dal-plejer u koll qalu li l-istess li kien raġel ġentlon, kien plejer kbir, leġġenda magħruf ħafna mill-Ġermaniżi kif ukoll l-spettaturi tal-Bayern u jalla jagħtu il-mulejti il-mistrieħ ta' dejjem. Having said that, mela, ftit qabel ma tħalt live magħkom niddiskuti fuq il-logħba tal-Liverpool nixtieq ngħaddi 4 kummenti fuq il-polos tal-FA Cup li konċernaw il-Premier League. Il-5 logħbiet prinċipali huma Tottenham kontra Manchester City illi hija partita vera tajba ħafna. It-tnejn għandhom storja fil-konfront li rabħu lil xulxin. Is-sena l-oħra Tottenham rabħu 1-0 fit-Tottenham Hotspur Stadium u minn mindu iċċaqalqu mill-White Hart Lane, is-City dejjem sabu battikata, jekk mhux sejr żbaljat ilhom ma jerbħu away kontra Tottenham żmien twil. Jekk mhux sejr żbaljat minn meta kienu għadhom qed iċċaqalqu l-ground kienu qed jilagħbu Wembley. Mela, kif ukoll rajna Chelsea kontra Aston Villa, għandna il-United kontra Newport jew kontra l-Eastleigh, skużawni jekk mettux tajb it-tim, għandna Fulham Newcastle, kif ukoll għandna t-tim tiegħi Liverpool kontra Bristol City jew Norwich. Mela, ngħaddi għall-kummenti tal-logħba tal-bieraħ. Arsenal xejn, Liverpool 2. Kienet logħba kbira ħafna Liverpool, titqis ukoll li kienu neqsin diversi players minn injuries bħal Szoboszlai, Thiago, Robertson, Tsimikas, u Bajcetic, kif ukoll għandna lil Mohamed Salah u lil Lendo li qed jipparteċipaw fil-lob tal-Afrika u tal-Asja rispettivament. Kieku kien nitkellem fuq il-logħba l-Arsenal no denying li fl-ewwel ħaf kienu l-aħjar tim, però minkejja illi kienu tim aħjar jekk min forsi ħajjed li daqsxejn bias, però bit-chances li kellhom qatt ma kont imbeżza li kienu ħajskurjaw jew kienu ħajpanixxjawna. Għax il-plejer li kien qed jilgħab fuq quddiem ċentrali kien Kai Havertz illi kif sħabi jafuni jiena xettiku fuq dal-plejer vera ma tantx jolqotni minn mintu ifferma ma' Chelsea għal apolja l-ispettaturi ta' Chelsea għandhom memori fondi fuq dal-plejer askurja il-goal fi Champions League final ta' sentejn ilu meta elbu l-Manchester City bl-iskor ta' 1-0, kif ukoll meta skurja l-penalty fil-Club World Cup final meta rebħu 2-1. Min issa nipprova ngħid kontra mill-labu ngħidilkom il-verità nsejt u m'għandix il-paċenzja niftakar ma mill-labu ma insomma. Mela, kif qed mumenti ilu l-Arsenal kienu l-aħjar tim fl-ewwel ħaf, kellhom iktar chances, kellhom iktar possess tal-ballun. U ġismu, rajna ritorn tal-Arġentin Alexis McAllister illi konna fermajnih mill-Brighton is-sajf li għadda għal somma ta' 35 miljun. Dan il-plejer beda l-ewwel logħba mix-xahar li għadda kontra Sheffield United away wara li kien sofra injury fl-Koppa li ħalitu barra l-azzjoni għal ftit ġimgħat. Kien irritorna l-ġimgħa l-oħra għall-logħba tal-Liverpool kontra Newcastle li ħanerġa' niftaħar biha l-aħħar darba kont spettatur hemmhekk u rina x-plejer konna nimissjaw.
Nifhem għal xiex beda l-McAllister, għax ovvjament inti kollok plejer għadu kemm ritorna minn injury trid timmanagġalu l-ħin, alla volja għandna logħba importanti ġejja jumejn oħra fis-semifinal tal-Carabao Cup kontra l-Fulham. Hija importanti li ċertu players, speċjalment dawk li għadhom kemm irritornaw mill-injury, nataw l-opportunità biex jitellaw l-istamina għal-match fitness tagħhom. Kienet rabħa importanti ħafna. Bħala wirjiet individwali li laqtuni ħafna ħanibda mill-goaler Alisson Becker li kellu bżonn għamlu tajjeb ħafna, ġab erba' blalin tajbin ħafna u qed juri once again għal xiex m'hemm ħadd aħjar minnu fl-opinjoni tiegħi fid-dinja. Jisalvana minn kull tip ta' sitwazzjonijiet perikolużi li nsabu fihom. Omna la jkunu ħafna drabi, rajnija dal-aħħar 6 snin ukoll. Ħansemmi waħda wieħed mill-saves partikolari li ġab kontra Napoli meta erbaħna t-tazza ta' Champions League 5 snin ilu. Konna fl-aħħar minuta kieku Napoli skorjaw kon għal Europa League u tista' tgħid dak is-save mexxina biex irbaħna number 6. Hopefully ma ndumux ħafna biex irbu number 7, ovvjament dis-sena ma nistgħux għax qegħdin fl-Europa League. Imma insomma, ħalli ma ndux mal-lewża. Trent Alexander-Arnold player illi wkoll kellu logħba tajba ħafna, għal volja kellu momenti fejn ura l-weakness tiegħu fuq wara. Pereżempju x'indaħal Martinelli kellu żewġ dribbles kontra Trent għamilhom tajjeb ħafna, imma Trent isu ma pruvax iwaqfu. U dik li oġbitni wkoll ħafna l-bieraħ, Jurgen Klopp x'inra l-Martinelli kien tista' tgħid qed jew pjaċi jilgħab kontra Trent. Ra l-jisma' Trent għandna bżonn ċalu f'midfield u għamel hekk daħal ir-right back prominenti li għandna Conor Bradley u minn mindu daħal mqabad ċart għalija Martinelli mqabad ċart u kienet wirja wkoll eċċezzjonali għadda żagħżugħ li is-sena l-oħra kien lhom mal-Bolton għenhom jirbħu xi tazza li jilagħbu fiha m'għandix idea li min ma insomma. Kellna id-difensuri ċentrali Konate u Kwanzaa, Konate ura karattru immens. Kienet ipoġġi l-boli tiegħu over the line pa' speċi fejn kellna bżonn defenda tajjeb. Pereżempju, minnhom il-bieraħ l-Arsenal kellhom ċans illi jiskurjaw ċans ta' debkien imma Konate kien hemm interceptja x-xogħol tajjeb ħafna. U minn duwaġġa Matip ura li you can step up għala volja tal-plejer minn dejjem kien joġobni. Kieku ma waġġax Matip, kon nemmen illi Matip kien għandu jibda ma' Van Dijk għax apparti li Konate ma poġġix ħażina dal-istaġun jew meta kellna bżonnu Matip ukoll pa' speċi is-sena l-oħra kien bagħta daqsxejn fejn it-tim kien tilef ir-ritmu. Konna tnaqalaw ix-xabat mal-Brighton, Brentford, Wolves u daw it-timijiet l-oħra. Imma dis-sena konna vera dispjaċini li tlifna l-Matip Premier Year li tlifni f'6 xhur qabel. Imma milli kif sejri l-affarijiet qed jidhru tajbin ħafna. Ma rridx nisħed kull mem, imma jekk nitkellem based on l-aħħar logħba qegħdin l-ewwel fil-lig minkejja l-VAR tipprova tfottina. U tilfet ħafna punti bħal ta' Tottenham mal-Arsenal dak il-handball ċart Odegaard. Qegħdin ġejna l-ewwel fil-grupp ta' l-Europa League, evitajna dawk iż-żewġ logħbi inutli ta' round of 32 fejn nilagħbu fil-preliminary round, nilagħbu kontra min ġie tielet post fil-gruppi ta' Champions League. So bażikament qegħdin l-aħħar 16. Qegħdin is-semifinali tal-Carabao Cup u għalija għandna ċans vera kbir nieħduha dis-sena għax kull ma jedin aħna l-Fulham Middlesbrough Chelsea ma rrid nuri l-ebda disrispett lej il-Fulham, però fl-opinjoni tiegħi ħanitkellem ma rridx forsi qed ngħidlek illum u jiġri mod ieħor, mhux qed nipprova ngħid li Fulham mhumiex tajbin jew hekk, imma
bil-kwalità li għandna nemmen li għandna biżżejjed biex naslu għal-finali u hopefully fingers crossed nirpuha. Kif ukoll għaddejna għal-raba round tal-FA Cup u ġidna draw għal darba favorevoli kontra l-Bristol jew n-Norwich, jiddependi fuq min jgħaddi minn dawk. Mela, kellna il-difensur ieħor Kwanza li kien il-partner ta' Konate l-biera. Dan il-lum dal-għodu rajt xi ħaġa illi ma kontx naf biha li ħallitni vera sorpriż. Illi dan mar ma nsejt ma min kien on loan imma s-sena l-oħra kien jiġi mmexxi mill-coach Joey Barton. Naħseb il-bib tiegħi tal-Kamra Sportiva naħseb jiftakru xi plejer kien Joey Barton kemm kien ġellied jaqla l-kontroversi, inkluż kien hemm xi żmien fejn għamel xi tliet xhur il-ħabs wara ma niftakarx eżatt, forsi żbaljat imma kien involut xi ġlieda fil-pubbliku kienu arrestawh. U immaġni inti filli tmur tilab taħt Joey Barton u issa qed jiġi mmexxi minn Klopp li għandu l-esperjenza li jiżviluppa plejers kbar kemm mill-akademja kif ukoll plejers li ħadd ma sema bihom. Nibdew pereżempju ta' fi żmien il-Borussia Dortmund, Lewandowski qabel ma mar ma' Dortmund kien imsemmi u kien vera viċin jiffirma mal-Blackburn fl-2010, però l-exklaw tal-Iceland waqfet kollox u xi kultant meta jkun hemm trasferimenti illi kważi ġraw imma ma ġrawx minħabba ċertu ċirkostanzi kif ukoll ta' pereżempju bħal din tgħid li kieku ma ġratx x'ismu dil-exklaw, dil-famuża. X'kien jiġri kien ikun Lewandowski relevanti li llum il-ġurnata. Ġo qalbu jgħid imnalla ġara li ġara, ma sema antipatku jew hekk, għax lab taħt Klopp rebaħ żewġ Bundesligas ma' Dortmund, rebaħ DFB Pokal minn għalija xi tnejn, u mbagħad mar mal-Bayern, rebaħ kaxkar il kull sena il-Bayern jieħdu l kull sena. Ukoll kif ukoll kien ħa Champions League fl-2020 meta għax fl-aħħar erbaħna l-lig sibna li ħan iċċelebraw il-League ġo Anfield bis-supporters inqalad il-famuża pandemija u iċ-ċelebrazzjonijiet kienu delayed u ma kellniex il-parade li ħana. Ma insomma, forsi tiġi dis-sena u you never know. Ma insomma, ħalli ma noħroġ barra mis-suġġett iktar mill-ħirix tillum, rixxi 4 darbiet imma m'hemmx tagħmel. Mela, ma nafx jekk konċet insemmi fil-podcast tal-aħħar ftit ġimgħat li Diaz kien għaddej minn forma ħażina u li kien plejer kienet ikkonċernani ħafna dal-aħħar, però dal-aħħar żewġ logħbiet qed jalaq kemm li kif ukoll is-supporters l-oħra li forsi daru kontrih. Jiena ħanagħmilha ċara. Qabel ma jkun hemm xi supporters jaqbżu fuqi u kollox. Jiena meta nikkritika plejer mhux għax ikun ikolli xi ħaġa kontrih jew hekk, anzi far from it. Imma jiena x'kultant ikollha xi standards illi nistenna iktar minn players. Pereżempju, Diaz wieħed minnhom kont nistenna iktar minnu. Nunes fil-finishing nistenna ħafna iktar minnu. Imma meta jalqu li ħalqi għalli hemm xejn aqwa kważi fil-futbol milli jkun hemm plejer li tkun xettiku fuqu u jalqalek ħallek. U Diaz għamilha dal-aħħar żewġ logħbiet. Kif ukoll il-bieraħ skurja l-gowl li poġġa kif jgħid l-Ingliż the final nail on Arsenal's grave. Mhux eżattament imma hija, fimtu l-kunċett. Mela, Joe Gomez dak kellimt fuq dal-aħħar ġimgħa tkellimt fuq sew minra il-Facebook post tiegħi l-ġimgħa l-oħra wara l-logħba tal-Liverpool tkellimt ma' The Cop TV, nirringrazzjahom għall-opportunità. U nitkellimt fuq u qed illi dis-sena naraw Joe Gomez differenti. Is-sena l-oħra ħafna supporters inkluż jiena kontent li jisma' dal-plejer spiċċa sfortunatament għadda minn 4 injuries koroħ u biex għadda minn dawk l-4 injuries tilef xhur anke possibilment snin tal-logħob. U daħal qatt ma supervja milux ħareġ intervista Klopp li għalli bejwejt u ieħor għalli Joe Gomez qatt ma supervja għadda minn ħafna u ovvjament inti tqis ukoll
illi meta players ikollhom injuries twal li ħajħallihom barra mill-azzjoni għal ħafna żmien, din ħataffettwahom mentalment. Għax ġieli jkun hemm ċertu players għaddej mill-forma ta' ħajjithom, imma sfortunatament li temmilhom l-istaġun minħabba xi injury jew fl-irkoppa jew tikser saqajk jew anything serious. Insomma qal illi Gomez huwa plejer li dejjem kien professjonali, meta l-affarijiet kienu sejrin ħażin qatt ma supervja, anzi baxxa rasu, kompla għaddej, kompla ma qatax qalbu. U dis-sena qed naraw x'ismu, naraw Joe Gomez differenti. Qed jiddefendi tajjeb ħafna. Kontra Saka la left-back darbtejn, trid tqisu ukoll il-da mhux left-back Joe Gomez. Vera beda left-back magħna meta xtajnieh 8 snin ilu, però mhix il-pożizzjoni naturali tiegħu u iktar komdu normalment center back jew right back u qed jilgħab fin-naħa li mhix il-favorita tiegħu. U l-Saka fid-darbtejn li lab kontri dis-sena ħaqqas der. U ma rridx nesaġġera hawnhekk, imma ħaqqu applause kbira mis-supporters tagħna Gomez, ħaqqu applause kbira. Għax dal-plejer kien kritikat ħafna, rajt li sew ġifieri, mhux biex inkun bastas jew hekk, imma ma ħallix il-kritika taffettwah iż-żejjed, he went back to work, it-trenja żejjed, it-trenja ura iktar effort, u dawk l-effort li ura fi training qed jiġi rewarded dal-game time. Għala volja ġitu daqsxejn favori għax għandna lil Tsimikas u Robertson imma ġajn, ma nistgħux ninsew l-impatt li għamel Gomez il-sena, ma nistgħux. U dak il-gowl tiegħu ġej, bis-sena naraw jidħol f'pożizzjonijiet fejn jista' jiskurja, sfortunatament dak li mbierek gowl għad ma wasalx, imma il-ġurnata li jasal dak il-gowl, ix-xeni ħajkunu memorabbli. Insomma, qabel nagħlaq nixtieq nitkellem fuq Jota. Jota kien plejer li konna ħassejni ħafna dal-aħħar. Kif tafu fil-partita tal-Manchester City f'Novembru li għadda sofra injury fil-hamstring u għasek tilef flop importanti inkluż kontra l-United kontra l-Arsenal, illi kif nafu l-Arsenal dejjem jagħtihom kedda jew jiskurja jew jagħmel assist. Il-bieraħ rajt statistika li l-assist li tal-Luċo l-bieraħ kien l-10 goal involvement tiegħu kontra l-Arsenal u iktar mill-iktar tim li kellu goal involvements mit-timijiet kollha lab kontrihom. So naraw il-Jota jibrilla kontra l-Arsenal kull darba tinżel għasel għax dejjem jagħtu l-battikati. Mela, kommenti tiegħi għal-lejla daqshekk, nirringrazzjakom tal-li segwejtuni, missa ħanaddu għall-editur tagħna Antonello bil-messaġġi tiegħu. Nirringrazzjakom u l-kumplament. Grazzi hemmhekk il-Bullying Gritti tal-kummenti li tagħna fuq Arsenal Liverpool. Kif avviżi wkoll, hija raġuni għalfejn illum qiegħed nidher f'dan il-programm. L-ewwel nett għal dawk is-supporters tal-Arsenal illi qed jistaqsu fuq Kert x'Kembri, sfortunatament Kert jinsab ma jiflaħx għaldaqstant illum ma setax jattendi għal programm nawguraw dik fejqan ta' malajr Kert u ninsab ċert illi dal-waqt terġa' tkun qiegħed tgħid tiegħek fuq il-programmi tagħna. Biss għandi xi ftit aħbarijiet xintikom. Dan għaliex is-suq ta' trasferimenti ta' Jannar ma jiġix biss sal-Marotta, ma jiġix biss sal-Giuntoli, ma jiġix biss sal-Guardiola, ma jiġix biss sal-Jurgen Klopp, imma anki jiġi wkoll għat-tim tal-Kamra Sportiva. Bi pjaċir nixtieq inħabbar illi sibna il-raba YouTuber għal dak li jidħol il-futbol Ingliż. Għal daqstant mill-weekend li ġej il-Kamra Sportiva nixtieq li nħabbar bi pjaċir li ħan ikollna lil Karim El-Ebraxi li ser ikun il-YouTuber tagħna fejn jidħol it-tim ta' Chelsea. Dan jiġi fisser li anki Chelsea issa ser ikollhom il-post-match reactions tagħhom, votri għandna
Bekk tista' ngħidu l-erba' timijiet prinċipali tal-panorama tal-futbol Ingliż jekk teskludi l-Manchester City fostna. L-Italja għandna l-Inter, il-Juventus, il-Milan u Roma, l-Ingilterra għandna l-Manchester United, għandna l-Liverpool, għandna l-Arsenal u wkoll issa għandna l-Chelsea. Welcome lil Karim fit-tim tal-Kamra Sportiva, nisab ċerti li ninsab ħerqan biex nibda nisma' l-kontribuzzjonijiet tiegħek wara l-lobit tat-tim ta' Pochettino u ninsab ċertu ukoll illi l-akkwist tiegħek ser ikun utli biex nkomplu nkabru t-tim kif ukoll biex nkomplu nkabru l-viewership issa ukoll bil-partitari ta' Chelsea. Barra minn hekk ukoll għafisor li għandna wkoll sponsor ġdid illi ser ikun qiegħed jidħol mal-sponsors li għandna. Dan huwa Kimi Clean illi ser ikunu qegħdin jakkumpanjawna waqt il-logħbiet kollha tal-Milan illi ser nkunu qegħdin noħorġu. Fi-kliem ieħor meta ikun qed jidher Joseph Magri. Nilqgħu il-Kimi Clean fostna u nirringrazzjawhom ukoll tal-fiduċja illi urew fit-tim tal-Kamra Sportiva u fil-produzzjonijiet kollha illi noħorġu. Tista' tgħid ta' kuljum Kimi Clean illi kif qed ngħidu ser jibdew jidhru waqt il-programmi kollha li jinvolvu il-Joseph Magri u l-tim tal-Milan. Botta u risposta ser jerġa' jibda ukoll ser jibda mit-18 ta' Jannar fejn dik nar nagħtu ħarsa lejn il-logħbiet kollha anzi se nagħtu ħarsa lejn il-kampjonat BOV Premier. Ħanipprevedu l-partitissima bejn Mosta u Naxxar li ħadkun ħatintlab jumejn wara u konna ħarsa ġenerali lejn l-ewwel round ta' dak il-kampjonat. Fil-25 ta' Jannar ser ikonna program kollu dedikat il-Premier League u mbagħad fl-ewwel ta' Frar l-aspettattiva ta' ħafna supporters ser tkun fuq il-logħba Inter Juventus illi ħatintlab fl-4 ta' Jannar. Fl-ewwel ta' Jannar ser ikollna wkoll il-preview waqt il-programm botta u risposta qabel ma mbagħad fit-8 ta' Frar ikonna l-programm relatat mat-tazzi Ewropej. Volri dak se jkun il-programm ta' botta u risposta għal xhur ta' Jannar u Frar jekk jkun nixxilna wkoll forsi nagħmlu xi programm speċjali b'xi intervista mbagħad informawkom aħna il-qudiem. Bħalissa wkoll beda dej il-xogħol fuq il-kontenut ta' relatat mal-Formula 1 għall-istat li ħajibda fl-aħħar ta' Frar. Grazzi lil Velocity Sports Racing illi għal darba se jkunu qegħdin jipprovdulna s-sewwieqa tagħhom għal videos ta' introduzzjoni ta' ma jfissirx li jiena mhux se jkolli tracker li ħankun qed insuq fuqhom li nista'dilkom minn issa li ħajkunu tracker ta' Monte Carlo u ta' Silverstone li se nkun jien illi se nkun qed tagħmel id-dawra ma' tarka ma' dik nibdew nitkellmu fuq Formula 1 minn Frar il-qudiem. Mill-bqija nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja lill-sponsors tal-programm tal-lejla illi huma il-Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Grazzi wkoll il dawn il-kumpaniji li qegħdin jinflamaw magħna jitmeċċkom biex ukoll tużaw is-servizzi relatati ma' dawn il-kumpaniji għax indirettament ukoll tkun qed intgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tikber. Għandna wkoll trattattivi ma' sponsor ieħor illi ser inħabbru iżjed tard fl-aħħar tax-xahar li dan ħar ikun qiegħed jidħol għal programm ta' nhar ta' ġimgħa, il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva, imma fuq hekk ser inkellmukom iżjed il-qudiem. Pas-soltu nfakkarkom ukoll fil-YouTube channel tagħna fejn fih issibu il-programmi kollha dan jitla' ftit mumenti wara li jispiċċa dan il-programmi kollha għad subscribe ħalli tkun qed tilfu xejn mill-kontenut illi qed inkunu qegħdin nippreparaw likom ta' kuljum. L-appuntament tagħna magħkom issa se jkun għal għada fit-8 x'bandira irrekordjata fejn Brady Buġejja se jkun qed jirrakkonta il-reazzjoni tiegħu fuq il-logħba li hemm għaddejja bħalissa bejn Wigan Athletic u Manchester United.
U mbagħad il-ħamis ikun programm ieħor ta' Mix Zone li relata t-tazzi domestiċi, il-Carabao Cup u il-Top Italia. Bil-bqija, grazzi tal-li segwejtuna, grazzi tal-li qed issegwuna fil-video skola li qegħdin noħorġu fejn naqblu. Fejn ma naqblux u ma dak huwa s-sabiħ tal-futbol, l-importanti illi meta ma naqblux nagħmlu dan bir-rispett u mhux ikolli noqgħod inkeċċi n-nies bħalma anki kelli nagħmel dal-weekend. Jiena nħallikom hawnhekk, il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb u niltaqgħu fil-programmi li ġejjin.